Wasal iż-żmien li jkun hawn diskussjoni serja dwar kif il-qassisin għandhom ikollhom l-għażla li jiżżewġu. Kienet din id-dikjarazzjoni li għamel l-Arċisqof ta' Malta, Charles Scicluna, waqt li żied jgħid li dwar din il-proposta diġà tkellem fil-Vatikan, però jaf li fl-aħħar mill-aħħar din mhux deċiżjoni li jista' jieħu waħdu. F'intervista mat-Times, l-Arċisqof staqsa għaliex għandna nitilfu l-opportunità li jkollna qassis sempliċement għax irid jiżżewweġ. Aħna tlifna saċerdoti tajbin ħafna għax għażlu iż-żwieġ. Għaliex għandi nitlef saċerdota għax jażel iż-żwieġ? L-ordni l-qassis fi Knisja Kattolika ma għandux jiżżewweġ hija liġi li ilha snin tiġi diskussa. Però l-awtoritajiet tal-Knisja dejjem iddefendew din ir-regola e kif bosta jaqblu li qassis għandu jkun dedikat biss lejn il-Knisja u għalhekk m'għandux ikollu relazzjoni ma' persuna oħra. Però din ir-regola ma kienitx minn dejjem hekk. Tant li fl-ewwel millenju is-saċerdoti kellhom l-għażla li jiżżewġu u din l-għażla għandha minn ġdid terġa' tingħatalhom, tenna l-Arċisqof. Monsinjur Scicluna spjega wkoll kif hawn qassisin li daħlu f'din il-vokazzjoni ta' età żgħira u ma' żmien dawn immaturaw u saru jħobbu lil xi ħadd. U saħansitra hemm uħud li barra relazzjoni sigrita għandhom ukoll l-ulied minn din l-istess relazzjoni. Sitwazzjoni li mhix realtà f'Malta biss imma anka madwar id-dinja. Il-Vatikan kien viċin li jbiddel din il-liġi fl-2019 meta is-Sinodu tal-Isqfijiet kien ivvota b'maġġoranza assoluta li irġiel miż-żewġa fl-Amazon ikollhom permess li jiżżewġu biex bekk jintlaħqu l-ħtiġijiet li kien hemm bżonn fil-Knisja Brażiljana. Madankollu id-deċiżjoni finali ma tiddependix fuq is-Sinodu imma mill-Papa li fil-preżent għadu pjuttost xettiku dwar din il-bidla. Fl-istess ħin però l-Arċisqof temm jgħid li din il-bidla m'għandix tkun abbażi tal-kriżi li bħalissa tinsab fiha l-Knisja minħabba n-nuqqas ta' qassisin għax fl-aħħar mill-aħħar il-vokazzjoni tiddependi mill-fiti u mir-relazzjoni li persuna ikollha ma' Alla.